Il-kilba s-serq biex jisostni l-vizzju ta' droga tefat raġel ta' 33 sena l-ħabs. Bjorn Borch minn San Paulo il-Bahar u ħelt minn ta' ħabs war -a li għammetta li seraq numru ta' prodotti tal-fujħa mill-Aeroport Internazjonali ta' Malta. Borċ li sta' stabħati fuq akkużi simili fil-passat seraq baktar minn 2.000 -e euro fi prodotti tal-fujħa fid dawl ta' dan il-Maġistrat Nevil Camilleri saħaq li għappart il piena ta' proġenerija talab li direttur tal faċilità korrettiva ta' kordin biex jajn blaħjar mod possibli ħalli r-raġel li il-problema ta' droga. Raġel ta' 58 sena mill birgu li uża Facebook biex insulta l-Ministru Joe Mitzi kien kundannat mill-qorti biex ħalla 7.000 euro. Lorenz Grek sofra minn inkonvenjent minn ħabba xolijiet fi tijaw u kien urtat li fi triq oħra il xol kien għaddej britmu iktar maġġel. F'Diċembru ta' sentejn ilu u uża l-Facebook biex wassa l-frustrazzjoni tijaw u f'kitba fuq Facebook kommenti koloriti waħħal fil-Ministru Mizzi. Kien lil ministru fetaħ kawza tal-Ibel, għal-kem Grek kien neħħal kitba tijaw, il maġistrat għal il-komment kien imxerret minn madwar 700 persuna il qorti qalet li dan kien abbuż tal-midja soċjali. Iben polizijan stabħati li darab polizija f'Pacheville. Wainwright, zażoħta u għet u s-sena minn New Zealand, weħelt minn xurħab sospizi għal sena u multa ta' 4.000 euro. Dan wara li fissijat bikrin tal-erba kien nvolut fiġlida f flokanda u polizija li mar biex ma situazzjoni spiċċa għala daqqa tapon. L-avukat ta' sosna l-klijenti jew dispjaċir ta' dak li għamil u għap-parti li għammetta l-akkużi miġuba kontriħ u għakkopera bis-sħieħ. L-avukat difensur spiega u koll part li parti li Zazoq jiffaċja proġeduri kriminali u għasji jiffaċja klim ibes mant missieru u huwa eks-membru tal-armata f-pajizu u issa jahdemu koll bħala pulizija.